Fil-pjazza bl-isfond tal-Funtana ta' Tritoni li finqas minn xarejn oħra tinbidel f'dinja maġika l-familja kollha l żmien il-miliet, tnediet edizzjoni oħra ta' Fairyland Santa City. Fil-fatt għal sena oħra mis-7 ta' Diċembru sa' 7 ta' Jannar, pjazza Tritoni se tinbidel fil-Belt ta' Santa Claus biex b'diversi attivitajiet u bankarelli tal-ikel iddaħħal lil kull min jgħaddi mit-toroq tal-madwar fl-atmosfera tal-miliet. Din l-attività issila ssir għal diversi snin u kull sena tattira eluf ta' Maltin, Awċin u turisti. F'konferenza tal-aħbarijiet li rat it-tnedija ta' dan l-avveniment, iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija qal li huwa ta' sodisfazzjon kbir li qed iħabbar dan l-avveniment wara sajfsiet ta' attivitajiet tal-ogħla livell li raw l-tendenza ta' għexieren ta' eluf ta' nies li kisru kull rekord. Fost dawn semma l-BBC Orchestra, Live MTV, Summer Days u l-kunċerti ta' Robbie Williams u Tandreriu. Ġimgħat qabel jibdew it-tejjiet fi Pjazza Tritoni għal Fairyland, Dr. Gulija awgura kull suċċess għall-edizzjoni ta' din is-sena u qal li kull min se jżur il-belt fi żmien il-miliet għandu jgawdu minn affarijiet li ntoġbu sew fil-passat kif ukoll aspetti ġodda li għandhom iqanqlu kurżità u interess. Għal din l-event jattendu eluf kbar ta' nies fosthom naturalment Maltin u Awċin, familji Maltin u Awċin, però it-turisti importanti ħafna qegħdin nofrulhom prodott illi jidħol kexxun ma' dawk il-żminijiet. Aħna nemmnu f'dan il-prodott u prodott illi ġiġaġa b'suċċess u aħna ċerti illi din l-edizzjoni ta' Fairyland se tkun suċċess aktar minn qatt qabel.